Matul il-jiem tal-Karnival li għadu kif intemm kien hemm aktar minn 80,900 persuna li qasmu bejn Malta u Għawdex. Fil-fatt skont ċifri li kiseb One News, l-ammont ta' persuni li qasmu lejn Għawdex jisboq sew in-numru ta' persuni li jagħmlu dan sena ilu, bżieda ta' aktar minn 20,000 persuna. Dan hu wkoll l-akbar ammont irreġistrat għal dan il-perjodu mill-inqas fl-aħħar 5 snin. Dan wasal ukoll għal żieda fl-ammont ta' vjaġġi li saru bejn iċ-Ċirkewwa u l-Imġarr u viċi versa, b'total ta' 510. Dan meta fl-2023 kienu saru 355 vjaġġ b'kollox. Sa dan it-tant jirriżulta li l-ġimgħa u l-ħadd kienu l-aktar jinbiżlin għal Gozo Channel. Nhar il-ġimgħa 9 ta' frar qasmu aktar minn 18,000 persuna, filwaqt li l-ħadd 11 ta' frar l-atta nies li vjaġġaw qabeż 18,900. Dwar it-tmiem il-ġimgħa impenjat fil-Gżira Awċija One News ħa reazzjoni tal-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu il-GTA. Joe Muscat għalilna li d-domanda l-akkomodazzjoni fil-jiem tal-Karnival diret li kienet se tkun waħda qawwija sa minn ġimgħat qabel din il-festa ta' kuluri u ċelebrazzjonijiet. U għatenna li bħala assoċjazzjoni qed iħarsu l-qudiem għal edizzjonijiet oħrajn ta' suċċess tal-Karnival. Ovvjament kien weekend kif kemm mistenni, kien tajjeb ħafna, ferrajna influss qawwi ta' Maltin kif ukoll anke viżitaturi barranin illi żaru lill-Gżira minn għall-ġurnata, minn għall-lejla, kif ukoll oħrajn illi qattaw fostna il-weekend tal-Karnival. Dan l-influss ta' Maltin u barranin fil-Gżira Awċija affettwa lis-settur turistiku, affettwa lis-settur kemm tal-akkomodazzjoni kif ukoll is-settur tal-catering. Ovvjament, inħossu illi il-Karnival ta' Għawdex issa laħaq l-aspettattivi bażikament tiegħu u nħarsu il-qoddim illi din l-attività tkompli tiġi sostnuta biex inkomplu naraw u nżommu dawn in-numri li diġà ħana.